Dan il-mument meta l-Papa Franġisku fetaħ simbolikament il-bib imqaddes fil-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan immarka l-bidu uffiċjali ta' sena speċjali għall-Knisja Kattolika, is-sena tal-Ġublew illi ssir kull 25 sena. Jistgħu jsiru oħrajn li jissejħu ġublej straordinarji. Għal din is-sena ġubilari il-Papa Franġisku għażel bħala tema Pellegrini tat-tama u tkompli ma' sejħiet ripetuti tiegħu li hemm tama għal kulħadd u lin-nies biex ma jitilfux it-tama. Persuni minn kontinenti differenti segwew lil Papa u għaddew mill-bib imqaddes kif mistennija jagħmlu miljuni ta' pellegrini matul is-sena li ġejja. Il-Vatikan jistima li fit-12 xahar li ġejjin se jgħaddu minn dan il-bib ma' 32 miljun persuna. L-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi spjega lil TVM News li t-tema ta' dan il-ġublew hija marbuta mat-tama nisranija. Aħna meta ngħidu nittama fra drabi, nittama li għadda ma tal-xita għandna xewqa imma magħha marbuta inċertezza u dubju. It-tama nisranija mhix hekk, it-tama nisranija hija mibnija kif jgħid Papa Franġisku fuq iċ-ċertezza tal-imħabba ta' Alla li qatt ma jabbandunana u fuq iċ-ċertezza tal-kelma tiegħu li qatt ma tqarraq bina. Allura aħna rridu nwaslu din it-tama nisranija speċjalment fejn in-nies għaddejjin minn diffikultajiet fil-ħajja tagħhom, minn problemi, minn tbatijiet. U dini l-idea ta' li aħna nkunu pellegrini ta' din it-tama. Is-sena tal-Ġublew mhijiex marbuta biss mal-Vatikan, iżda mad-djoċesijiet kollha madwar id-dinja li se jiċċelebraw il-ftuħ tal-Ġublew nhar il-Ħadd li ġej fil-festa tal-Familja Mqazza ta' Nażaret. Hekk se jiġri wkoll f'Malta fid-29 ta' Diċembru fil-għaxija. Se jkun hemm ċelebrazzjoni li tibda mill-Knisja tar-Rabat, Parroċċja tar-Rabat, minn grotta fil-Grottanzi u nimxu lejn il-Katedral tal-Imdina fejn ikun hemm imbagħad ċelebrazzjoni mul-Qudiesa. F'Għawdex dakinhar se issir ċelebrazzjoni fil-Katedral fiċ-Ċittadella. Matul is-sena mbagħad ikun hemm mumenti partikulari għal kategoriji differenti biex jintlaħqu l-insara kollha u titwasslilhom l-istedina li jieħdu sehem ħafna aktar fil-ħajja tagħhom ta' fidi nisranija. Hekk ngħidu aħna fil-5 ta' Jannar f'Malta ser isir il-ġublew ta' tfal u jissuktaw tul is-sena ċelebrazzjonijiet tal-kategoriji bħal saċerdoti, ir-reliġjużi, il-ħaddiema, il-morda, il-forzi tal-ordni, il-priġunieri, iż-żgħażagħ u l-anzjani.